Fil-katekezi tagħna llum eżistijaj xtaqt li nirrifletti dwar is-silta ta' disċipli ta' Emmaus li l-kol kemm aħna nafuha però nixtieq naqraħħa l-benefiċċju ta' kulħadd, u mbagħad xtaqt nirrifletti dwarha fil-kuntest ta' dak li naħseb u nemmen jien aħna bħala Knisja f'Malta f'kultura li tant qed titbiddel fejn il-valuri tagħha m'għadhomx aktar valuri mhux f'kollox imma f'ċerti affarijiet m'għadhomx aktar valuri li jaqblu mat-tagħlim ta' Ġesu u mat-tagħlim ta' Knisja. Dis-silta l-laqgħa ta' Ġesu mad-disċipli ta' Emmaus tista' tkun mudell għalina ta' kif dan iż-żminijiet ta' bidla aħna bħala Ansara, bħala komunità nisranija, bħala Knisja nistgħu nġibu ruħna. Ħanaqraw ftit is-silta u mbagħad nirriflettu dwarha. Dakinhar stess ġara li tnejn minnhom kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus. Xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' mixi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja? Huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: int waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hawnhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fil-emilu fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu, kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħażduna għaliex marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll iderulhom xi anġla qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa. Imma lilu ma rawx. Qallhom Ġesu: kemm intom boloħod qal biex temnu kull ma qalu l-profeti u ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu? U beda minn Mosè u l-profeti kollha jfissrulhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' birruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Issa huma ġeluh jibqa' magħhom qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs għal il-barka qasmu tawlhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh. Iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed mill-ieħor bdew jgħidlu: ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu rġu lura Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u l-isħabhom miġbura fl-imkien u dawn qalulhom: il-mulejqam tas-sew der lil xmun. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Nixtieqek li din is-silta impoġġuha fil-kuntest ta' dak li qegħdin ngħixu bħala Ansara f'Malta llum. Malta li qed titbiddel ħafna f'dik li hija kultura u dak li huma valuri tagħha. Nixtieq li dawn iż-żewġ disċipli ta' Emmaus l-ewwel ħaġa ninnutaw li huma jinqataw minn mal-komunità ta' Ġerusalemm, jinqataw mill-Ansara u jibdew mixjin lejn Emmaus f'mixja twila 60 stadju il-bogħod. U din eżistijaj din l-immaġni ta' żewġ disċipli li jinqataw mill-bqija tal-komunità nisranija poġġini f'riflessjoni u nixtieq li l-kol neħtlu fiha dwar il-fatt li għandna numru ta' Kattoliċi f'Malta illi għal raġuni oħra inqataw minn mal-Knisja. Numru li mhux numru żgħir, ġifieri jekk neħdu l-persentaġġi tal-attendenza tal-qudies tal-ħadd fl-aħħar statistika li kienet saret l-aħħar ċensiment juri li madwar nofs il-poplu Malti ma jirsaqx għal qudies tal-ħadd.
Sek naraw li fil-maġġoranza huma għamdin dak ifisser li għandna numru ta' nsara illi qed jinqataw minn mill-Knisja. Numru kbir ta' nsara li qed jinqata' minn mal-komunità Nisranija. U qegħdin f'mixja il-bogħod mill-komunità, mhux biss inqataw imma din jiddistanzaw ruhom, mhux biss m'għadhomx imorru l-qudies, imma dak li temmen il-Knisja, dak li hemm il-Vanġelu rigward iż-żwieġ, rigward il-familja, rigward il-ħajja, rigward it-tnissil tal-uliet, rigward il-mewt, qed jitbedu minnu. Mhux biss inqataw minn mal-komunità, maqtul mal-Knisja, imma jitbedu lilin mill-istess tagħlim ta' Ġesu tal-Knisja. U allura iż-żwieġ jibdew jaraw b'mod ieħor, iż-żwieġ jibdew itemmuh b'mod ieħor, il-ħajja jarawha li tista' tagħmel abort, li jaraw li l-awtenasja tista' ssir, li d-divorzju m'hemmx problemi bih, daw valuri li huma tant differenti minn dak li għallimna Ġesu u minn dak li tallimna Knisja. Mela nies li jista' jkun li nqataw u nies li jista' jkun li qegħdin jitbedu bil-mod il-mod anke mill-ħsieb mill-mentalità ta' dik li hija l-Knisja. Interessanti eżistijaj illi dawn però waqt li qegħdin jitbedu huma persuni li qegħdin jitħattu bejniethom, persuni li qegħdin jitkellmu. Persuni li qegħdin fid-dialogu bejniethom qegħdin jirriflettu. U qed jirriflettu fuq fil-każ tad-dixxipli temmawx l-esperjenza li huma kellhom. Li b'xi mod kienet esperjenza ta' falliment fejn jidħol Kristu. Il-Kristu stennew affarijiet oħrajn minnu li ħajjeħlishom forsi mill-ħakma tar-Rumani, ma dan Ġesu der li hu fallut fuq is-salib. Bħal muħut jistgħu jinqataw mill-Knisja, jitbedu mit-tagħlim tagħha u ta' Ġesu, għaliex iħossu ċertu diżappunt fil-ħajja tagħhom bħala nsara. Jista' jkun li kienu nsara fil-Knisja u xi ħadd mill-Knisja, xi membru huwhom fil-komunità Nisranija naqashom. Jista' jkollhom raġuni oħra, b'raġunijiet tagħhom li ħossuhom diżappuntati. Xi ħadd mill-Knisja weġġaħħom u allura jiddeċiedu li dak kien falliment li kont nimxi f'din il-mixja Nisranija. Jista' jkun li għaliex inti temmen tant falla li hu mħabba, però għaddej minn inġustizzja u tgħid li Alla nesik. Jista' jkun għaliex inti dejjem kont fidil lejn Alla u persegwitat. Jista' jkun għax kellek tarbija marida b'marda li ma kontx qed tistenna. Jista' jkun għaliex inti kont dejjem fidil u x'marret xi ħaġa ħażin fi żwieġ tiegħek u ħel Alla biha. L-esperjenza tiegħek ta' nisrani, il-mod kif għext il-fidi nisranija tiegħek kienet ta' diżappunt. U tiddeċiedi li titlaq u timxi l-bogħod mill-Knisja iva titkellem taħseb u towdem fuq dak li għaddejt minnu, imma il-bogħod mill-Knisja, il-bogħod minn Kristu. Dawn eżistiji huma realtajiet li aħna għandna madwarna li ma nistgħux nagħlqu għajnejna. Ma nistgħux nkunu hemmhekk Knisja li sempliċement tikkundanna lil dawn il-persuni. Insara li nikkundannaw il dawn ħutna. Ma nistgħux ikun din it-tip ta' attitudni. L-attitudni ta' Ġesu x'kienet f'dis sitwazzjoni. Il-Vanġeli jgħidilna li waqt li kienet jitkellmu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' mixi magħhom. Naħseb tliet affarijiet. Waqt li qed jitkellmu bejniethom, it-tieni ħaġa, Ġesu jersaq lejhom, it-tielet ħaġa, Ġesu jibqa' mixi magħhom. Din hija attitudni eżisti li aħna għandu jkollna. L-ewwel ħaġa aħna rridu nersqu lejn dawn ħutna li qed jitbedu. Mhux ħa nistennew li huma jiġu lura, huwa aħna li rridu nitbidlu u marru nfittxuhom. Il-parabola ta' raj tajjeb hija dik, huwa r-raj li jmur ifittex in-naġa mitlufa u mhux in-naġa mitlufa li tmur tfittex ir-raj. L-inkarnazzjoni li bent Alla sar bniedem hija dik. Huwa Alla li ġie jfittex il-bniedem, mhux il-bniedem li mar ifittex il-Alla. Huwa Alla li ġie jfittexna. Ġesu jidħol eżistijaj imur jersaq lejhom. F'din is-sitwazzjoni ta' bidla li Malta għaddejja minnha f'dak li huma kultura u valuri, il-Knisja, l-insara huwa aħna li rridu nersqu lejn dawn ħutna. Mhux noqogħdu komdi fil-Knisja ngħidulhom ejjew, Ġesu m'għamilx hekk. Ġesu ma żilx li jibqgħu f'Ġerusalemm u jgħidulhom ħaj ejjew lura Ġerusalem, tmorrux lejn Emmaus. Le,
Ġesu imuru fil-mixja magħhom. U l-Evanġelu jgħidilna Ġesu baqa' miexi magħhom. Jiġifieri jekk dawn tbedu minn Ġerusalemm, Ġesu daħal f'din mixja li jitbiet magħhom. X'jiġifieri? Ġesu għamil mixja magħhom. U mixja sakemm huma jiddeċidu li jiġu lura, imma Ġesu akkumpanjahom. Ma qadx jgħidulhom morru lura, akkumpanjahom u fiex huma kibdew jiddiskutu u Ġesu jidħol u jistaqsihom u jgħidilhom fuq xi qegħdin jitkellmu. X'intom tgħidu bejnietkom intom u mexja. Ġesu jitkellem magħhom dwar dak li importanti għalihom, mhux dwar dak li importanti għalih. U din ħaġa oħra li aħna rridu nitgħallmu eżistijej bħala komunità nisranija fi żminijiet daqshekk ta' bidla f'pajjiżna. Aħna bħala Ansar, aħna bħala Knisja, irridu nitkellmu mal-bniedem tal-lum fuq dak li hu qiegħed jitkellem. Għax ħafna drabi aħna noħorġu t-talim tagħna, għandna r-risposti tagħna, però mhumiex iwieġbu il-mistoqsijiet li n-nies illum qegħdin jistaqsu. Ġesu jidħol fil-mistoqsija tad-dixxipli ta' Emmaus huma fuq xi qed titkixfu u Ġesu jiġi biex jidħol huwa wieħed milli jidħol f'dan id-dialogu. Ma jibqax dialogu bejn tnejn, ma jsir dialogu bejn tlieta. Il-Knisja l-insara llum eżistijej, mod sempliċi fuq il-post tax-xogħol, aħna saċerdoti fil-predikazzjoni tagħna fil-kuntatti man-nies, kull min involut l-evanġelizzazzjoni. Irridu nitilqu l-bniedem tal-lum, x'inhu huma l-mistoqsijiet? X'inhu huma l-mistoqsijiet li qed jistaqsi? Aħna rridu nieħtlu bħala dawk li qed niddialogaw fuq dak li l-bniedem tal-lum qed ifittex. Inutli nitkellmu fuq affarijiet illi n-nies illum ma jolqtuhomx, illi n-nies mhumiex qed ifittxu, in-nies mhux qed jistaqsu. Aħna rridu nieħtlu fid-dialogu mal-mistoqsijiet fundamentali tal-bniedem ta' żminijietna. Ċertament għandna wkoll nipprovokaw mistoqsijiet ġodda, però rridu nibdew minn dak li l-bniedem qed jistaqsi. U Ġesu eżistijej kif qed ma jaqbadx joħodhom lura, jridu l-paċenzja li nagħmlu mexja. Illum eżistijej tintaqa' ma' diversi nies li nqatgħu mill-Knisja illi mhix kwistjoni li taqbad tgħidilhom għax il-Knisja ktallem. Għaliex Ġesu hekk qal fil-Vanġelu mhix kwistjoni ta' hekk. Kwistjoni li rridu nitalmu kif neħtlu fid-dialogu ta' ħajja. Irridu nitalmu kif inkunu parti minn dan il-proċess li l-bniedem tal-lum għaddej minnu b'ħafna paċenzja. Ġesu dawn mhux kif iltaqa' magħhom ħadhom lura, Ġesu baqa' mixi magħhom it-triq kollha. Baqa' mixi magħhom it-triq kollha. Jiġifieri aħna rridu nsiru knisja komunità li rridu nakkumpanjaw il-bniedem anke fl-iktar estremitajiet li huwa jitbiegħed minn Kristu mill-Knisja. Irridu nibqgħu miegħu anke jekk jibqa' jitbiegħed. Ma nistgħu qatt nitilqu lill-bniedem. U minnu jaħsibha kif jaħsibha jista' jkun kemm ikun kontra Kristu, kontra Alla, kontra l-Knisja, aħna bħala Knisja, bħala Ansara nibqu fidili lejn il-bniedem ta' żminijietna anke jekk ir-raġunamenti tiegħu jkunu bil-maqlub ta' dak li għallem Kristu u dak li tgħallem il-Knisja. Irridu nibqu niħtlu f'dan id-dialogu u nibqu f'din il-mixja u aħna rridu nitbidlu fis-sens li rridu nirsqu aħna lejn il-bniedem tal-lum bil-mistoqsijiet profondi li għandu. Ġesu eżistijej, interessanti li dawn id-dixxipli ta' Emmaus mhux sempliċement saqsihom mexja magħhom kienu li resaq. Però Ġesu jispjega l-esperjenza li huma kellhom fil-każ tagħhom ta' falliment rigward il-Messija fid-dawl tal-kelma ta' Alla. U dak ir-rol tagħna bħala Ansara, bħala Knisja. X'iridu nagħmlu? Essenzjalment iridu ngħinu lill-bniedem jaqra l-esperjenza tal-ħajja tiegħu fid-dawl tal-kelma ta' Alla. Meta nagħmlu hekk, il-kelma ta' Alla tuħu valur differenti. Il-kelma ta' Alla ma ssirx ktieb ta' talim, ktieb ta' x'inhu tajjeb u ħażin. Imma l-kelma ta' Alla ssir dik l-esperjenza li jagħmel il-poplu ludi li tgħin lili biex fl-esperjenza tiegħi jiena nagħmel esperjenza ta' Ġesu tal-Alla l-imbirek fil-ħajja tiegħi. Tgħinni naqra l-ħajja tiegħi fid-dawl ta' Alla. Hemmhekk eżisti naħseb nibdew nibdlu bil-mod anke l-viżjoni tagħna.
Il-Knisja nisrani mhux biss dak li jgħallem, ċertament hemm dik id-dimensjoni, imma dak li jikkumpanja u dak li jgħin il-bniedem jaqra ħajtu fid-dawl ta' Alla. Dak li jagħmel eżistijaj Ġesu u dak li rridu nagħmlu aħna llum. Illum li tant nies li qed jitilfu s-sens ta' Alla, aħseb wara kemm ħajbdu jaċċettaw il-Vanġelu tal-Im ta' Knisja, irridu ngħinuhom li fil-ħajja tagħhom jibdew bil-mod il-mod jarawha fid-dawl ta' Alla l-imbierek. Però dak ifisser l-ewwel li aħna rridu nkunu mitla tal-kotba mqazza. Li biex aħna jkollna dal-approach, aħna ma nistgħux naqbdu kulħadd jipriedka dak li joġob lilu. Ma jistax ikun li aħna kulħadd jipriedka kif jaħsibgħu ibda minna s-saċerdoti u spiċċa f'kulħadd fil-Knisja. Aħna maħniex Knisja biex nuru l-opinjonijiet tagħna hekk. Aħna għandna missjoni li Ġesu tagħna biex inxandru, nagħlmu u naqraw dak li qalu u mhux dak li drinna aħna. Ġifieri aħna rridu nkunu fidili lejn il-bniedem tal-lum iva, però rridu nkunu fidili lejn il-kelma ta' Alla. Ngħinu l-bniedem tal-lum jaqra l-istorja tal-ħajja tiegħu fid-dawl tal-kelma ta' Alla. Ġesu eżistijaj sema l-falliment, sema x'kien hemm fil-qalb tagħhom daw id-dixxipli ta' Emmaus. Min jaf Ġesu tbissimx fil-qalb tiegħu għax daw fl-aħħar mill-aħħar bdew kelmuh dwaru. U qed jgħidulu li dan setani fil-Emil imma fuq kollox is-samiet spiċċaw ma ġara xejn daqshekk. Imma l-fatt li Ġesu sema din il-karba li hemm, mhux għax ma jafx, il-Vanġelu Ġesu kien jaf x'hemm f'qalbhom, ġifieri Ġesu kien jaf. Però Ġesu sema. Xi drabi dan huwa żball fina bħala nsara, xi drabi anke f'ċerti ambjenti fil-Knisja. Li aħna naħsbu li nafu, u forsi vera nkunu nafu. Allura ma nisimgħux hemm f'qalb il-bniedem. Ma nisimgħux, Ġesu l-eżisti qed jgħallimna fi żminijiet ta' bidla il-dawn li qegħdin jitbedu minn Ġesu mill-Knisja, irridu nisimgħuhom. Ma nistgħux ngħidu kulħadd isma' għalhekk aħna tajbin, intom ħżiena, intom isimgħu lilna, aħna ma simgħux lilkom. Ġesu ma milx hekk ma minn dbiet. Ġesu semagħhom, anke kien jaf. Ħafna drabi mhux hekk jiġrilna eżisti. L-argumenti kollha ta' nies li qatgħu mill-Knisja jekk jitkellmu kontra l-Knisja, jikkritikaw il-qassisin, jikkritikaw il-Kristu. Ma nafuhomx minn qabel l-argumenti. Però aħna bżonn nisimgħu mhux l-argumenti ma' qalb il-bniedem. Hemm bżonn nisimgħu. Hemm bżonn nifqu nisimgħu. Ġesu l-ewwel jisma' dak li hemm fil-qalb tagħhom u mbagħad jitkellmu. U mbagħad jibda jfehmhom. Ħafna drabi ħaddieħor ma jismanix bħala Knisja, bħala saċerdoti, bħala nsara. Jista' jkun għaliex aħna maħniex nisimgħu il-bniedem tal-lum. Ġieli jiġri li ċerti nies jiddeċiedu li ma jagħtux aktar widen għall-Knisja għaliex fil-Knisja ma jsibux min jismagħhom. Jekk aħna bħala Knisja, bħala nsara, f'dan iż-żminijiet ta' bidla f'Malta, maħniex lesti nisimgħu lin-nies, ma rridux nippretendu li n-nies jisimgħu lilna. Ġesu l-ewwel sema x'kien hemm fil-qalb tad-dixxipli ta' Emmaus. Imbagħad id-dixxipli setgħu jisimgħu lilu. U din tkun bidla oħra fil-bidu ġdid li l-Knisja f'Malta għandha bżonn fi żminijietna. Li għandna bżonn nieħdu ħafna aktar l-attitudni ta' smigħ. U dan l-insara kollha nistgħu nagħmluh. Il-Knisja f'Malta għamlitu anke fil-proċess kollu tas-Sinodu pereżempju, li semmet diversi entitajiet għandhom xi jgħidu. Però għandna bżonn anke hekk fil-grassroots fuq kull livell illi nisimgħu aktar il dawn ħutna li qegħdin jitbedu mill-Knisja x'għandhom xi jgħidulna. Għaliex forsi hemm affarijiet li aħna nkunu għomja għalihom. Nkunu żbaljajna f'xi ħaġa u nibqgħu nebsu rasna, ma nisimgħux il-karba tal-uġieħ li xi ħadd minna fil-Knisja jista' jkun ikkawża l-ħadd ieħor. Hemm bżonn li nisimgħu. Li nisma' ma jfissirx li l-persuna għandha raġun fl qed tgħid. Però Ġesu dawn ma kellhomx raġun fl qegħdin jgħidu, mhux vera se nispiċċa kollox bil-mewt ta' Kristu, imma Ġesu sorta semagħhom. Għandna bżonn din l-umiltà illi nisimgħu anke fil-familji. Fil-familji meta ssibu membri tal-familji maqtubajn mill-Knisja, mill-ħajja Nisranija. Nisimgħu daqsxejn xejn fil-qalb tagħhom, mhux dejjem irridu ngħidulhom, dejjem irridu nagħlmuhom, dejjem irridu nikkundannawhom. Ejjew nisimgħu l-ewwel għax ħafna drabi wara min inqata' mill-Knisja
hemm dbatija, hemm disappunt. Jiena nemmen li ftit huma dawk li jinqatgħu biksuħat. Fil-maġġoranza li xjew għaddu momenti biss fil-ħajja waħel Alla, jew għaliex ħassuhom mhumiex qed jiġu mifhuma minn xi membri tal-Knisja. Ġifieri hemm storja wara dan kollu. Kemm għandna bżonn nisimgħu l-istorja ta' kull bniedem li huwa uniku. Ġesu jisma' daw id-dixxipli eżistej. U waqt li jagħmel mixja magħhom. Jiġifieri mhux jismagħhom darba u daqshekk. Jismagħhom f'kuntest ta' mixja. Titisma' llum, titisma' għada, titisma' l-pitata, titisma' l-istess krip, repetizzjoni, għax qed nitkellmu minn persuni li jista' jkun ikollhom weġat fil-qalb tagħhom. Maħniex nitkellmu minn robots. Maħniex nitkellmu minn risposti sempliċi ta' fasbuttuna u jitbiddel kollox f'qalb il-bniedem. Le. Għalhekk Ġesu jimxi u jagħmel mixja kemm għandna bżonn nibdlu eżistej ċerti attitudnijiet tagħna. Ma jfissirx li ma nxandrux il-kelma t'Alla. Imma il-nies li rridu nxandru l-kelma t'Alla, l-ewwel irridu nisimgħuhom. Jindena nemminha u nixtieq nenfasizza. Ma nistgħux nippretendu nistennew li l-nies tal-lum jisimgħu l-Knisja jekk il-Knisja ma tismax lilhom. U bi-Knisja qed nifhem aħna bħala nsara, tista' tkun int fil-familja, inti fuq ix-xogħol, jiena bħala saċerdot, il-kol kemm aħna. Naraw eżistej li Ġesu jibqa' jisma' u jibqa' jurihom kif diġà qed l-esperjenza tagħhom fid-daw tal-kelma t'Alla. U jasal il-mument meta jgħidulu ibqa' magħna, idaħluh fid-dar tagħhom. Iridu b'ħafna paċenzja nistennew dak il-mument. Irid ikollna l-paċenzja ta' Alla ma' dawk li tbedu mill-Knisja. Li jibqa' jistennihom bħalma l-missier jistenna li ben il-ħali jiġi lura. Bħalma il-raj jistenna li jsib il-naġa mitlufa. Irid ikollna il-mument opportun meta Alla jagħti l-grazzja tiegħu lill-persuna tgħidlu ejja mulej, idħol fid-dar tiegħi, ibqa' miegħi. Xi drabi aħna nippruvaw niġru bil-proċess anke li Alla jimxi mal-irwieħ mal-bnedmin. Bġenn biex inġibu n-nies lura. Irridu nimxu bil-prudenza u bil-paċenzja li hija virtù. Il-paċenzja u l-prudenza huma virtujiet. U l-ewwel paċenzja u prudenza b'rispett lejn dak li Alla jkun qed jagħmel f'qalb dawn ħutna. Għax anke min inqata' mill-Knisja ma naħsbux li daqshekk Alla mhuwiex f'ħajtu. Alla huwa fil-ħajja ta' kull bniedem, anke jekk l-iktar bniedem maqtuħ minn Alla imma Alla xorta f'ħajtu u jista' ma jkunx m'Alla, imma Alla xorta miegħu, Alla qed jaħdem fil-ħajja ta' kull bniedem. Anke dawk li nqatgħu mill-Knisja Alla qed jaħdem f'ħajjithom. Forsi b'modi li huma ma jarawx, b'modi li aħna ma narawx, imma proprju dik hija l-missjoni tagħna li ngħinuhom jaraw Alla kif qed jaħdem f'ħajjithom minkejja li nqatgħu minnu huma, imma hu qatt ma nqata' magħhom. Allura għandna bżonn l-umiltà li nisimgħu lilhom għax f'dak li jgħidulna huma rridu ngħinuhom jiskopru il-mulej kif diġà qiegħed jaħdem fil-ħajja tagħhom. Meta jasal l-mument li jgħidulu ibqa' magħna dak il-mument tal-grazzja. Wara nafu li permezz tal-Ewkaristija dawn jarfu lil Ġesu, jiġifieri u biss jista' jagħtiha il-grazzja fl-aħħar mill-aħħar biex dawn ħutna jiġu lura fil-Knisja għand Kristu. Però sabiħ li dawn imorru lura fil-komunità. U meta jmorru lura fil-komunità kemm sabiħa li dawn jitkellmu mill-esperjenza tagħhom ta' Ġesu u anke d-dixxipli ma jgħidulhomx fejn għaliex tlaqtu, le, ikellmuhom mill-ewwel mill-esperjenza tagħhom issa f'Ġerusalemm ta' Ġesu. Din il-Knisja ġdida eżistej li għandna bżonn f'Malta fi żminietna. Nies li wara li jitbedu jiġu lura b'esperjenza ġdida ta' Kristu. Jalla li meta daw jiġu lura x'jiena nemmen li jiġu lura. Meta jiġu lura fil-Knisja jisibu nies li wkoll għandhom esperjenza ta' Ġesu. Għax id-drabi jista' jiġi li daw li qed jitbedu jiskopru l-Ġesu jiġu lura u dawk li qatt ma tbedu baqgħu fil-Knisja qatt ma jagħmlu l-esperjenza ħajja ta' Ġesu fil-ħajja tagħhom. Ejjew nitolbu għaliex għall-bidu ġdid fil-Knisja f'Malta irid isir mill-ġiex naħat. Min għadu fil-Knisja irid jitbiddel u jesperjenza l-Ġesu, ħalli jkollu ftuħ għal dawk li tbedu biex f'din il-mixja kif spjegajt ngħinuhom jagħmlu din l-esperjenza tal-imħabba u l-preżenza ta' Ġesu, ħalli naqdu fl-imkien mill-ġdid f'esperjenza qawwija ta' Kristu fi żminijietna. Jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina snim.